Numru ta' bdiewa huma perplessi u inkwetati dwar il-futur inċert li ħolqilhom il-Gvern Laburista bil-proġett tal-bypass ta' Ħ'Attard. Bdiewa li tkellmu mal-mument qed isostnu li se jitilfu għad kbir ta' Tmiem ta' Raba Saqwi u għad ta' ġwiebi li se jinqerdu kompletament biex ikun jista' jsir proġett li la kien imwiegħed fil-programm elettorali Laburista u issa inqas ma tkellem magħhom dwaru il-Ministru Jinborġ. Mistoqsija kif se jolqothom dan il-proġett, dawn il-bdiewa enfasizzaw li minħabba fih huma se jispiċċaw jinsterqu għad kbir ta' Tmiem ta' Raba tajjeb u Saqwi li la darba jkun spiċċa, allura jkun ifisser li spiċċa darba l dejjem. Issa b'dan il-proġett kbir il-Gvern tal-Prim Ministru Joseph Muscat qed juri biċ-ċar li jiġi jgħu mill-bdiewa li se jeħdilhom għexieren ta' Tmiem ta' Raba Saqwi. Il-Gvern se jeqred dan ir-raba kollu sempliċement biex jagħmel proġett ta' toroq li b'aktar ippjanar u ħsieb jista' jnaqqas ħafna danni lill-bdiewa u lill-art agrikola Maltija. Filwaqt li l-Gvern qed jgħid li dan hu proġett li għandu jgħin biex fil-pajjiż ikun hawn inqas staġnar ta' traffiku, il-bdiewa fissru li biex it-traffiku jimxi aħjar m'hemm bżonn li l-Gvern jieħu r-raba tagħhom u jaqret tant Tmiem ta' Raba Saqwi u ġwiebi prezzjużi. Filwaqt li ħafna mir-raba tal-Gvern li allura jista' jieħu lura meta jrid, il-bdiewa argumentaw li billi dan ir-raba tal-Gvern ma tiġġustifikax li l-Gvern li jista' jeħodha u jeqridha darba l dejjem. U ma jsostnu li xogħol il-bdiewa ma baqax apprezzat u dan il-proġett li jrid jagħmel il-Gvern u daqqa ta' ħarta oħra lill-bdiewa Maltin. Huma komplew ifissru li hu tajjeb li kulħadd jifhem li b'dan il-proġett il-Gvern mhux se jkun qed jeqred biss Raba Saqwi, iżda se jkun qed jeqred ukoll xi 5 ġwiebi taħt l-art, ġibjun kbir li jinsab il fuq mill-art, xi 5 serer, razzett sħiħ bil-bejjem b'kollox, qatta siġar tal-frott u iktar. Mistoqsija x'inhuma l-proposti tagħhom dwar dan ix-xenarju kollu, il-bdiewa saħħu li l-Gvern għandu jfittex li jitkellem magħhom u jassigura li jagħtihom l-għajnuna u mhux ikomplu jfixkilhom billi jeħdilhom ir-raba. Huma ħeġġew li l-Gvern biex jimplementa miżuri li permezz tagħhom titħares l-arja x'illum il-ġurnata fl-arja hawn ħafna tniġġis li qiegħed joħloq ħafna mart. Il-problema tat-traffiku għandha tkun indirizzata b'tali mod li mhux tinqered ir-raba kif qed jipproponi l-Ministru Jinborġ. Il-Ministri tal-Bidja tal-Ambjent u tat-Trasport għandhom jaħdmu favur il-bidja u mhux ikomplu jikkalpestaw lill-bidwi Malti.